Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Doris Diakonu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa li jlaqqowna mal-mulej ir-raj it-tajjeb tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta magħna miegħek. Għax ilena sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tal-Makabin. F'dak iż-żmien Eleżar, wieħed mill-ewlenin fost l-iskribi, bniedem imdaħħal fiż-żmien, raġel iġiblek suġġezzjoni, kienu qegħdin iġaluh jiftaħ ħalqu bil-fors biex jiekol il-laħam tal-majjal. Iżda hu għażel mewt ta' ġieħ minflok ħajja ta' għajb. Beżaq il-laħam u minn rajħ resaq lejn il-kavallett kif għandhom jagħmlu dawk li għandhom il-kuraġġ li jiċċaħdu minn dak li ma jiswiex wieħed iduq, imqar għall-imħabba naturali ta' ħajtu. Dawk li kienu mqabdin li jagħmlu din l-ikla tas-sakrifiċċju kontra l-liġi billi kien ilhom żmien twil jafuh, warbuh fil-ġenb u bdew ħajruh iġib hu stess laħam li jkun jista' jittiekel u jħejjih hu stess. Imbagħad jagħmel ta' birruħu qiegħed jiekol mill-laħam tas-sakrifiċċju skont l-ordni tas-Sultan. Jekk jagħmel hekk jeħles mill-mewt u jkun trattat tajjeb minħabba l-ħbiberija tiegħu minn żmien twil. Imma hu ħa deċiżjoni nobbli li tixraq l-snin tiegħu lid-dinjità kbira ta' xjuħitu u l-bjuda ta' xaru u lis-safa ta' ħajtu sa minn tfulitu. Imma fuq kollox deċiżjoni li kienet taqbel mal-liġi qaddisa mogħtija minn Alla stess. Bla terf ta' żmien stqar xkien u qalilhom li jistgħu jibatuh lejn art l-imwiet. Ma jixraqx qalilhom l-snin tagħna li nimxu wiċċ bieħor biex imbagħad ħafna miż-żgħażagħ jaħsbu li Eleżar ta' 90 sena qaleb għal mal-barrani u huma mbagħad minħabba l-wiċċ bieħor tiegħi u l-ġibda għal daqsxejn ta' ftit ħajja oħra jintilfu u jiena niġbed fuq xuħiti għajb u s-saħta. Imqar jekk għalissa neħles mill-kastig tal-bnedmin ma nistax naħrabhom minn idejn dak li jista' kollox, sew jekk nibqa' ħaj, sew jekk immut. Jekk issa ta' raġel li jien nagħti ħajti inkun qiegħed nuri li jien den tax-xuħiti u nħalli liż-żgħażagħ eżempju sabiħ ta' kif għandhom minn rajhom imutu qalbina għal ġieħ tal-liġijiet qaddisa. U dawk li ftit qabel kienu tħassruh issa ħraxu miegħu għax dan id-diskors tiegħu derilhom li kien ġenn. Meta mbagħad wasal biex imut taħt is-swat tniet u qal: il-mulej li għandu erf qaddis jaf li jiena stajt neħles mill-mewt u li qiegħed inġarrab taħt is-swat u ġieħ tal-biża' f'ġismi, imma fruħi qiegħed insofrih bil-qalb minħabba l-biża' tiegħu. Hekk b'dan il-mod għadda minn din il-ħajja u ħalla b'mewtu mhux biss liż-żgħażagħ imma wkoll lill-kottra kbira ta' ġensu, eżempju ta' qlubija u tifkira ta' qawwa. Il-kelma tal-mulej.
il-mulej u dak li jżommni, il-mulej u dak li jżommni. Kemm kottru mulej l-edewwa tiegħi, ħafna huma dawk li qamu għalija, ħafna huma dawk li jgħidu fuqi m'hemmx salvazzjoni għalih falla. Il-mulej u dak li jżommni. Immint mulej tarka madwari, inti l-ġieħ tiegħi, int terfa' li rasi, jien bleħenoli l-mulej insejjaħ u iweġibni mill-għolja mqazza tiegħu. Il-mulej u dak li jżommni. Immur nimtet u norqod u nqum għax il-mulej jżommni, ma nixbax minn poplu sħiħ li jinġema madwari kontrija. Il-mulej u dak li jżommni. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla ħabna u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien qani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu. Imma ma setax minħabba il-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-quddiem u xabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu Zakkew Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-kol bdew igemgmu bejniethom u jgħidu għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej, ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lill-foqra u jekk jien qarraqt b'xi ħadd inroddulu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu, f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni għax dan ir-raġel ukoll bin Abram għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva lil mitluf. Il-kelma tal-mulej. Il-ġrajja ta' Zakkew iżjis hija l-istorja tal-ħajja tagħna. Bħal Zakkew hemm fina xewqa li niltaqgħu mal-mulej, li nsiru nafuh, li narawh. Bħal Zakkew ħafna drabi hemm il-fraġilità tagħna li xi drabi iżżommna l-bogħod, xi drabi anke ċ-ċirkustanzi tal-ħajja. Zakkew minnu nnifsu jgħidlek kien qasir u minħabba l-folla ma setax jara lil Ġesu. Imma sab mezz ta' kejf jiltaqa' miegħu. Il-mulej Ġesu isib mezz ukoll ta' kejf jiltaqa' magħna. Ara ma naqtgħux qalbna mill-ħniena tiegħu. Kemm huma sbieħ mhux biss il-kelmiet ta' Zakkew, il-kelmiet ta' Ġesu lil Zakkew, illum f'din id-dar ġiet is-salvazzjoni. Is-salvazzjoni tfisser li int idduq, tingħaqad, tilqa' f'darek f'qalbek il-preżenza ta' Alla. U l-istess frażi li jien hekk illum nitlobkom li jinżommuha bħala t-talba ta' dan il-jum, il-frażi tas-salmista.
dik iċ-ċertezza li kellu s-salmista, dik iċ-ċertezza li kellu Zakkew biex reġa' bida ħajtu mill-ġdid quddiem il-preżenza ta' Alla. U x'għandha tkun it-talba tagħna llum eżjes? Dik li diġà għedna permezz tas-salm, il-mulej u dak li jżommni. Jew insibu momenti f'dan matul din il-ġurnata, partikolarment fil-momenti jibsejn, fil-momenti ta' qteħ il-qalb, momenti ta' fraġilità, momenti fejn tmiss id-djufija tiegħek. Ejjew nerfgħu ħarsitna l-fuq u ngħid u nemmen tassew il-mulej u dak li jżommni. Jeħuti jinresqu it-talbiet tagħna. L-imħabba u l-maħfra li l-missier jurina fibnu jamlulna l-kuraġġ biex aħna wkoll bħal Zakkew nimxu fit-triq tal-imħabba ta' Alla. Ngħidu għalhekk fit-tjubitek u Alla ismana, fit-tjubitek u Alla ismana. Sabiex il-Knisja tkompli tkun dik l-om li twassalna biex induqu l-imħabba tiegħek u narfu il-preżenza tiegħek f'ħajjitna, nitolbu. Sabiex id-dinja ma tiġaqat nieqsa minn nies ta' valuri umani li jmexxu lill-oħrajn biex xhieda ta' ħajjithom, nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li żbaljaw biex isibu l-għena u l-maħfra u jerġgħu jaqbdu it-triq li twassalhom għal għandek, nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll, għatina l-Ispirtu tiegħek sabiex nemnu li inti twajjeb magħna, nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż, nitolbuk mulej, kompli birek il-familji kollha tagħna. Kun inti d-dawl fejn hemm id-dlam, għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom, nitolbu. Nitolbuk mulej biex tilqa' fi ħdanek il-ħutna li inti sejjaħt għal għandek li jitemmew il-mixja tagħhom f'din id-dinja, ilqaħħom u daħħalhom fil-mistrieħ u id-dawl tiegħek, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier il-ħniena li bagħat lil-ibnek fid-dinja biex jerġa' jħabbeb miegħu lill-bnedmin, naddaf qlubna bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li jis-sagrifiċċju li sejrin nofru lil kobor tiegħek
jaqlana l-grazzja li nkunu fidili ilejk u jiksbilna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla. L-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Illum ġiet f'din id-dar is-salvazzjoni, hekk jgħid Ġesu għal Zakkew li laqgħu. Ejjew aħna wkoll nistiednu li s-saltna ta' Alla tiġi f'darna, fostna, u għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek, ikkun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
ġewwa kull bliet miftuqa jbrom mingħajr biża' fitex inħallu lill-Kristu. Kristu eli inti biex għalek jiena nkun għaddejjuni ta' kull bliet biex nimħabba b'isem wasal miftuqa vera Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull bliet miftuqa jbrom mingħajr biża' fitex inħallu lill-Kristu. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswielna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Ngħidu flimkien tliet avamarijiet impoġġu il-familji kollha tagħna u l-emigranti taħt il-mant ta' Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, sultana tal-familja, il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna